Nsalmilkom mill-Konkatedral ta' San Ġwan u nilqakom għal din il-quddisa ta' Ratti l-Ħajr lill-Alla immexxija mill-Kardinal Mario Grech fl-okkażjoni tal-ħatra tiegħu bħala kardinal. Jikkonċelebraw l-Arċisqof Charles Scicluna, in-Nunzju Apostoliku Alessandro De Rico, isqfijiet u saċerdoti oħra. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, il-paċi ma'kum. Hija t-tislima li s-soltu nagħtu fil-bidu ta' kull Ewkaristija. Imma llum b'mod partikolari nixtieq intennijilkom mill-fond ta' qalbi, speċjalment lilek, Aziz Ħija Arċisqof Charles, lilkom ħuti fi Kristu. Saċerdoti, reliġjużi, awtorità. Kif jgħid il-Papa, aħna tutti fratelli. U jekk hemm affarijiet li jiddistingwuna fit-triq, imma fit-tempju tal-Mulej aħna lkoll imam dejn. U kif kelli l-okkażjoni meta indirizzajt lill-Papa, jisu dan kien il-qofol tal-messaġġ tiegħi, illi l-imam dejn kollha kemm aħna, kulħadd skont is-sejħa l-ministeru, il-vokazzjoni li għandu, nagħtu s-sem tagħna fil-Knisja. Il-Knisja li mhux magħluqa, Anke ġa tempju sabiħ bħal dan, il-Knisja mhix f'posta hawn. Il-Knisja trid toħroġ fit-toroq tagħna, ħbib tiegħi.
B'dawn is-sentimenti nixtieq noffri dan is-sagrifiċċju tal-Ewkaristija b'ratti l-ħajr lill-Alla għal dak kollu li jiena irċivejt minn din il-Knisja. Għandi memorji sbieħ ħafna u nassigurak ħanibqa' inġorrhom. Ħuti narfu n-naqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lill-Alla l-imbierek. Nistqar l-Alla jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejt. Billa ħallejt dmirijieti tiegħi bl-ikbar tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni, l-anġli u l-qadisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Gloria
tal-Knisja tiegħek biex ifittxu mhux li jkunu moqdija imma li jaqdu lill-aħwa kollha. Imlihom bil-ħeġġa fil-ħidma tagħhom. Għejnhom jagħtu s-servizz tagħhom b'qalb ħilwa. U żommhom sħaħ sal-aħħar fit-talb. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħixu saltan flimkien mal-Ispirtu Sant għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Ma' min ixxebħuni jew tqabluni jistaqsi l-Qaddis. Erfgħu għajnejkom il fuq u waraw. Min ħalaqhom dawn il-ħlejjaq kollha? Imexxi u jgħod l-eżerċti tiegħu u jsejħilhom b'isimhom wieħed wieħed. Bis-saħħa ta' qawwietu, bil-qawwa ta' setietu ħadd minnhom ma jonqos. Għaliex titkellem Ġakob u int Iżrael tgħid triqti moħbija mill-mulej u mwarrab il-jed tiegħi minn Alla? Jaqgħu ma tafx, lanqas ma smajt? Il-mulej u Alla għal dejjem, il-ħallieq tat-truf l-art. Ma jgħid ma jinkeċ, l-erf tiegħu ma ssibx tarfu. U li jagħti l-qawwa lill-għajjien u jkattar il-qawwa lil min hu bla saħħa. Jintelqu iż-żgħażagħ u jgħejjew, fl-aħjar tagħhom jotru l-irġiel. Imma dawk li jittamaw fil-mulej jieħdu saħħithom, itellgħu il-ġwienaħ bħall-lajkli, jiġru bla ma jgħejjew, jimxu bla ma jintelqu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien birek ruħ tiegħi il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha imbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Birek ruħ tiegħi il-mulej. U li jaħfer dnubitek kollha, ifejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdi lil ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tjieba u l-ħniena. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej, idum ma jadab u kollu modrija. Ma mexix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħaqqa ħżunitna. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Flimkien? Ara, il-mulej ġej biex jisalva lil poplu tiegħu, ħin ja dawk li huma lesti biex jiltaqgħu miegħu. Il-mulej magħkom.
Qari mill-Evanġelju skont Sant Mattew. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal: Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabbtin u mtaqlin, u jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u tgħallmu minni, għaliex jiena ta' qalb ħelwa u wumli, u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom. Għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-Mulej. Ejjew għandi intom il-koll imħabtejn u mtaqlejn u jiena inserraħkom. Dan il-kliem ta' Ġesu jinżlilna qasel. Għax minn minna ma jgħaddejx minn waqtiet fejn inħossuna mifluġejn. U ma ħafna dawk is-sitwazzjonijiet fejn il-bniedem iħoss il-madmat jafas fuq spallejh. U mhux darba u tnejn jibda jotor taħt il-pejs. Jiena jiġuni f'moħħi il-piżijiet tal-familja, pereżempju. Il-pejs tal-mart. Il-pejs tat-tmexxija. Il-pejs tas-solitudni funzjonali, speċjalment min ikun imexxi. Il-pejs tal-ħolm, il-pejs ta' l-inkomprensjoni, il-pejs tal-passat u l-bqija. Ġesu qed jgħidilna ejjew għandi intom li tinsabu imtaqlejn u jiena inserraħkom. Imma f'dan il-kuntest tal-Vanġelu li għadna kif smajna, Ġesu qed jitkellem minn madmat partikolari. Il-madmat reliġjuż. Fit-traduzzjoni ġudajka, il-kelma madmat kienet sinonimu għal-liġi ta' Mosè. Infatti, fil-Vanġelu Ġesu qiegħed jindirizza lil Lowt li r-reliġjon qabbewa fardal ta' ċomp bilat ta' liġijiet u regolamenti reliġjużi. Biżżejjed wieħed jiftakar fl-istqarrija qawwija li jagħmel Pietru fl-ewwel konċilju, il-Konċilju ta' Ġerusalemm, fejn jgħid għaliex iġġarbu lil Alla billi tridu tqiegħdu fuqhom id-dixxiepli madmat li la mistrijietna u lanqas aħna ma flaħna inġorruh. Pietru kien konxu mir-riskju li l-enfasi fuq il-liġijiet reliġjużi ma ssaħħanx il-qalb, ma tixelx il-qalb, il-liġi ma tibdilx il-qalb. U billi l-liġi ħafna drabi tipprojbixxi, tikkundanna, flok tħeġġeġ, tistimola,
tnissel it-terrur anke minn Alla. Bir-raġun l-Apostlu missierna jikteb littra tal-liġi toqtol. Littra tal-liġi toqtol. Huwa l-Ispirtu li jagħti l-ħajja. U għalhekk li Ġesu lil Lut jgħidilhom ħudu fuqkom issa il-madma tiegħi u ssibu mistrieħ għal ruħkom għax il-madma tiegħi ħelu, it-toqol tiegħi ħafif. Jien nimmaġina li Ġesu hawnhekk qed jagħmel dak li insejħulu paradigm shift fejn il-qofol tat-twemmin nisrani mhux l-insistenza dwar il-liġijiet imma li wieħed waħda iduq l-imħabba ta' Alla l-Missier li deret fi Kristu. Jekk wieħed ma jkunx daq din it-tjubija ta' din l-imħabba, mhux faċli xejn li nagħmlu r-rieda ta' Alla. Ġifieri il-kriterju tal-għażliet tagħna. Ġesu qed jgħidilna li d-dixxiplu tiegħu mhux dak li joqgħod għal Alla billi josserva l-liġijiet, imma huwa dak li jsir jiġbaħ lill-Missier billi jħobb kif ħabna hu. U għalhekk Ġesu jgħidilna tgħallmu minni għax jiena ta' qalb ħelwa u umli. Eżisti hawnhekk għandna il-passaġġ mill-liġi għall-Vanġelu. Minn twemmin imsejjes fuq dmirijiet għal twemmin li jfawwar il-qalb bil-ferħ tal-Vanġelu. Ġesu qiegħed jistedinna biex ngħaddu minn din fejn in-nisrani jrid joqgħod għad-dekkalogu li jxellek l-aħmar fejn tiżbalja u jekk tiżbalja jgħidlek li tlift ħajtek għal esperjenza ta' Alla li missjuq mill-imħabba huwa mxennaq għalik biex jgħinek tkun dak li tixtieq. Fi kliem ieħor, jiena nara li f'dan il-Vanġelu għandna it-tranzizzjoni minn reliġjon komuni, ġifieri it-twemmin fid-dejità, fid-divin, għal Kristjaneżmu. Mogħdija minn reliġjon li nħossuha li topponi ix-xekkel il-libertà għall-esperjenza tal-Ispirtu li jagħtina Kristu. Spirtu li huwa mħabba li dejjem joħloq il-ġdejd. Jien nibża li mhux biss il-Lut ta' żmien Kristu kellhom bżonn jeħilsu minn dan il-madmad reliġjuż, imma anke aħna, il-komunità ekklesjali tagħna. Huwa l-waqt eżistijaj li nagħmlu dan il-paradigm shift li għamel Kristu. Għax għadna wisq moħħna fil-liġi u li din il-liġi trid tkun bil-fors riflessa fil-qasam jew qafas soċjali. Imbagħad fl-istess ħin sajmejn daqs il-ġebel Sam dwar Ġesu Kristu u l-Vanġelu tiegħu. Jien ma nafx naħseb anke int għandek din l-esperjenza meta jsaqsuna xi ħaġa. Għad jisaqsuna fuq Ġesu Kristu. Li huwa l-ispeċifiku tagħna. Isaqsuna l-ħaġa. Imma ma jistaqsunix domanda fuq Ġesu. Ħafna jafu n-normi reliġjużi mingħajr ma kellhom esperjenza ta' Kristu. In-norma ewlenija tan-normi l-oħra.
propju billi għal xi ħud mill-insara tagħna Kristu purtroppo u barrani jilmentaw li twemmin Kristjan u l-laqa komunitarja fismu huma madmad. Oħrajn li l-esperjenza li għandhom ta' Kristu hija waħda limitata għaż-żmien tad-dottrina, forsi jagħmlu sforz biex ikomplu mal-prattika reliġjuża esterna, imma f'qalbhom ma tħabbatx il-qalb ta' Kristu. U għalhekk hemm baħar x'jaqsam bejn l-istqarrija tal-fidej u l-prattika f'kull aspett tal-ħajja personali u pubblika. Għaldaqstant għandna reliġjożità imma mhux reliġjon. Anke l-fatt li ħafna jħarsu lejn il-Knisja aktar bħala gwardjana tal-etika milli dik li tlaqqana ma' Ġesu jindika li l-memorja kollettiva il-Knisja isa l-assisa tal-leġislatur aktar milli dik li iddewwaqna il-paternità u l-maternità ta' Alla li tonfoħ fuq il-ġamar anke jekk huwa mitfej biex tixel il-fjamma tal-ispirtu li hemm mhux biss fl-imamdejn f'kull bniedem. Mhux qed ngħid li t-tort huwa tal-imamdejn, forsi anki aħna bħala Knisja ġerarkika għadna rridu nagħmlu dan ix-xift. Anke jekk għall-mument dan ikun ifisser li nirtiraw minn ċerti joqsma biex insaħħu iktar il-pedament tat-twemmin tagħna. In-namur ma' Ġesu Kristu u li tiegħu aħna nagħtu xhieda. Ix-xhieda. Ħassieb Franċiż ta' snin 30 Emmanuel Mounier osserva li l-influenza tar-reliġjon nisranija fuq iċ-ċiviltà Ewropea aktar kien effett kollaterali tax-xhieda tal-ewwel insara milli ta' xi pjan maħsub minn qabel. Il-bidla kienet iktar konsegwenza naturali tal-fidi mgħixha b'mod sempliċi milli effett ta' xi programm kulturali politiku maħdum fuq l-iskrivanija. Nagħtikom eżempju. Il-familji insara li bl-għajnuna tal-grazzja fi skiet jerfew il-madma taż-żwieġ u l-familja u hekk jagħtu xhieda tal-ġmiel taż-żwieġ dejjemi jafu jkunu iktar inċiżivi fis-sem tagħhom fil-proċess imqalleb li għaddejjin minnu il-familji tagħna. Naturalment sakemm jidhru l-effetti ta' dan il-proċess hemm mixja imċajpra fis-sens li bħal donnu l-Vanġelu mhux iħalli sinjal. U ssib ngħid imma l-Knisja x'inhi tagħmel? Il-Knisja kif inhi assenti? Imma x-xhieda hi bħal ħmira li tintilef fil-għaġna imma hi effettiva. L-istorja tiġdilna li meta twemmin in-nisrani ikollu l-għeruq fil-Vanġelu u mhux fil-kultura reliġjuża, meta aħna l-insara nerfew il-madmat li tagħna Ġesu, allura nagħtu l-aqwa u l-aħjar liċ-ċiviltà. Dal-ħassieb
li semmejtilkom ikkomplejt li l-Kristjaneżmu iħalli effett fuq l-imġiba soċjali tal-bnedmin aktar meta l-żara jkollhom ħajja spiritwali intensa u mhux meta wieħed jintilef fl-istrateġiji u t-tattiċi. Naturalment irridu ngħidu wkoll li meta aħna l-insara nassimilaw id-dinja meta qalbna titbattal minn Ġesu u timtela bil-mondanità, allura inżidu it-toqol tal-madmat tal-bnedmin. Dawn huma l-awguri tiegħi għall-Knisja f'pajjiżna. Jiena u nara dak li jeħtieġ nikbru fih, niftakar fil-ħafna tajjeb li hawn fil-qlub ta' bosta li jagħmlu mill-Knisja f'pajjiżna Knisja f'mixja, Knisja missjonarja, Knisja u oħt, Knisja li tiftaħ qalba għat-tiġdejt tal-Ispirtu. Nirrikonoxxi li din hija l-Knisja li lili sawritni. U għalkemm għaddejja minn din il-fażi ta' tranzizzjoni, emnuni inħossni gburi li jiena membru ta' din il-Knisja. Ftit ġimgħat ilu inti qed li, Eċċellenza, biex meta immur Ruma ma ninsa qatt li jiena wilt San Pawl. Nistħajjel li meta qed li hekk trid tfakkarni l-ewwel nett li Pawlu m'għamel xejn biex jiltaqa' ma' Ġesu. U lanqas swewh l-opri tal-liġi li għamel, imma l-laqgħa tiegħu ma' Ġesu kienet b'inizjattiva divina. Kollox telaq minn qatt ta' mħabba ta' Ġesu lejn Pawlu. Jien dik nixtieq nagħmilha. Però naħseb li inti meta qed li hekk qedlu wkoll biex nagħmel bħall-Apostlu missierna ħalli nfittex inkun tajnuna għal Pietru. U bozza kbira illum insellmilkom bil-kliem tal-Qaddejs Ġwanni Pawlu T-tieni li fit-tmiem l-ewwel żjara li jagħmel fostna qabel ma telaq qalilna jien sejjer Ruma u lil Pietru ngħidlu li l-Knisja li waqqaf Pawlu għada vibranti. Hekk ukoll se nagħmel jien. Meta niltaqa' ma' Pietru tal-lum u allura ma' Franġisku, jien ħanejdlu li hawn f'pajjiżna hawn Knisja ħajja. U ser ngħidlu fittex ejja żurna għax hawn poplu li qed jistennik bil-ħerqa biex jilqek b'dirajh miftuħa. Amen. Ħuti jew nersu għand il-mulej bit-taħbejt u t-toqol tagħna biex fih insibu il-mistrieħ nitkellmu mal-qalb ħelwa u umli tiegħu biex naqelgħu dak li skont ir-rieda kollha mħabba tiegħu u taġejt għalina.
Għall-Knisja biex tilqa' b'qalb miftuħa id-dawl li jagħtiha l-Ispiritu Santu. Tħaddem il-grazzja għall-għaqda fost il-membri tagħha u hekk tkun xut dejjem fidila tal-kelma ta' Alla għafdata f'idejha għall-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana tolbuk mulejn. Għall-Papa Franġisku u għall-ordnijiet kollha fil-Knisja biex fedeltà lejn il-mandat għafdat f'idejhom minnek dakinhar tal-ordinazzjoni tagħhom imexxu lill-poplu ta' Alla bil-qadi tal-imħabba lejn is-sema pajjiżu. Nitolbu. Ismana tolbuk mulejn. Għall-Kardinal Mario Grech biex fil-ħidma fdata lilu mill-Papa Franġisku ikun il-ħin kollu sinjal u mezz tas-sejħa li għamlilna l-imgħallem tagħna biex bħalu u ħaġa waħda flimkien ma nfittxux li nkunu moqdija imma li naqdu dejjem lil kulħadd. Nitolbu. Għall-mexxejja tal-popli, b'mod speċjali għall-mexxejja ta' pajjiżna biex iżommu l-bogħod minn kull ma jxekkilhom milli bil-għaqal u l-ġustizzja jilleġiżlaw għal ġid veru ta' kulħadd, l-iktar għal dawk li huma l-iktar vulnerabbli. Nitolbu. Ismana tolbuk mulejn. Għal dawk li għaddejjin minn żmien ta' nkwiet u saram, dawk li qed ibatu minħabba l-pandemija, il-morda u dawk li jieħdu ħsiebhom biex ikollhom il-faraġġ tal-madma tħelu tal-mulej u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu jinħelsu minn kull ma jtaqqalhom. Nitolbu. Ismana tolbuk mulejn. Għalina l-koll mimlija b'xewqat ta' rida tajba biex inħallu lil mulej iqanqal fina il-qawwa tiegħu u hekk nipperseferaw fl-intenzjonijiet tajba tagħna u nissaħħu fid-determinazzjoni li nħalluhom iseħħu fina u bina biex isir minna skont il-kelma tiegħu. Nitolbu. Ismana tolbuk mulejn. Ilqa' Mulej Ġesu, raj veru u tajjeb tagħna dawn it-talbiet u talbiet oħra moħbija f'qalbna. Ressaqhom mal-passjon u l-mewt tiegħek quddiem il-Missier biex aħna wkoll nissieħbu miegħek fil-ħajja tiegħek ta' Alla. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
itolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Missier Qaddejs, ibnek ried jaħser riġlejn id-dixxiepli biex jagħtina eżempju. Ilqa' l-offerta tagħna għaddejja tiegħek u agħtina l-ispirtu tal-umiltà u l-bżolija biex nofrulek lilna nfusna b'offerta spiritwali bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Int ikkonsagrajt lil-ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassejs il-kbir tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. U biħsieb li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozzju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax hu mhux biss iżejjem b'sagrifiċċju saċerdozzju regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll b'imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jagħżel lil xi ħud li bitqijiet tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-Ministeru Qaddejs tiegħu u huma f'ismu iġeddu is-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għid li jħejju għall-uliedek. Imexxu bl-imħabba il-poplu Qaddis tiegħek, jgħixuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalejk u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħalli jsiru ġbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qadisejn kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir inkantawlek. ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċej, reġa' rat il-ħaj, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċej ta' demmi, tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-isfijiet l-oħra u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtejn kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Pawl missierna, mal-Apostli u l-Qadisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom, infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna għallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla. Danu li qalilna ejjew għandi intom il-koll li intom imħabtejn u imtaqlejn. U jiena inserraħkom. Erfew il-madma tiegħi li huwa ħelu ħafif. Ħenjejn dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Eukaristija. Irrid inħobbok fuq kollox
u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ħadna l-ikel u x-xorb tas-sema, nitolbuk mulej biex il-qaddija tiegħek ikunu ministri fidili tal-Vanġelu, tas-sagramenti u tal-imħabba. U hekk iħabbirku għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' dawk li jemmnu bi Kristu Sidna. Eminenza, Aziz Ja Mario, fissem
l-Arċidjoċesi fisem il-poplu nixtieq nirringrazzjak tal-li oġbok tmexxi din l-Ewkaristija tal-kelma qawwija tiegħek. Nitolbuk ħafna inti u tibda l-missjoni tiegħek qrib il-Papa Franġisku li bħalma qed inti u bħalma diġà tlabtek twassal l-imħabba, id-devozzjoni u l-lealtà tagħna lejn Pietru. Minnhom il-Mulej Ġesu jidher lil Pawlu f'mument ta' kriżi. Kien arrestat u fil-ħabs fit-triqtu lejn il-ġudizzju minn Ċesari. U Ġesu lil Pawlu jgħidlu jeħtieġ li tkun għalija xut f'Ruma. U din il-missjoni li l-Mulej qiegħed isejjaħlek għaliha li tkun xut u għalhekk martri ta' Ġesu f'Ruma. F'qasam li kulħadd jaf u aħna nafu li għall-Papa huwa priorità. Dik li l-Knisja issir dejjem iżjed dik li hi grupp ta' pellegrini minn twil u minn qasir, minn irqiq u minn oħxon li jimxu flimkien. Kulħadd bil-pass tiegħu. Jiena jekk intelqu mhux se nilħqek għax il-pass tiegħi u li hu. Imma l-Mulej kif għadt inti ma jħares lejn il-wiċċ u lanqas lejn il-qies taż-żarbun. Imma l-Mulej jitfa' fuqna ħarsa ta' maħabba. U dik li tagħmilna nies. Għax il-ħarsa tal-imħabba tiegħu ħalqitna, fdietna u twassalna f'dan il-pellegrinaġġ fejn iridu naslu. Ommok Stella u missierek George semmewk Mario bir-rispett kollu lejn il-martri Mario. Aħna fit-tradizzjoni tagħna Mario għal Marija. U aħna sibna li natuk din it-tifkira, nitlob il-Father Michael jiftaħ. Għanersaq law ħad kun tista' taraħ jar eminenza. Hija tal-istennija. Il-bidu l-ġdid semmija Nathaniel Tewma, l-artist li pinġija. Hija propju l-Madonna tal-Avvent bħalissa li l-Madonna aħna nqimmuha qiegħda tistenna lil bina. Jiena jaffaxxinani f'dan il-kwadru li l-idejn l-om i u tmiss il-ġuf tagħha u ma jiġa jaħarqu bit-tenerezza tal-Ispirtu Santu. Il-ħarsa tagħha hija ħarsa ta' umiltà. Ta' mara li taf li l-Mulej ħares lejn ċokon tagħha u għamel magħha ħwejjeġ kbar. U hekk jagħmel il-Mulej magħna. Ħares lejn ċokon tagħna u jagħmel magħna u permezz tagħna ħwejjeġ kbar. Eminenza Żis Mario, nafdawilek biex tkun bil-barka u bit-talb tagħna sinjal ta' kemm inħobbuk u ran ta' kemm tħobbna. Grazzi. Eccellenza, Aziz Charles, grazzi tal-kelmtejn li missejt la qalbi. Tikkommovini. Xejn ġdejt. Għax hekk nafek.
kien ta' pjaċir kbir għalija u ta' skola li kont miegħek u ħdejk. Grazzi tal-li qed poġġini taħt il-ħarsim matern ta' Marija. Oġbitni dik is-sentenza li aħna ħolqien tal-ħarsa ta' Kristu fuqna. U jekk permettu li nkellem lilu xu irid jarfa l-pejs. Ejn lill-poplu Talla, anke dawk li mhumiex magħna, biex jintebħu b'din il-ħarsa ta' mħabba li Kristu għandu fuqna, anke fuq pajjiżna. Il-mulej ma'kum. Ikun imbierek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkum Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu.
fit-tmiem ta' din il-qudiesa mill-Konkatedral ta' San Ġwan bratti l-ħajr lill-Alla għal-ħatra tal-Kardinal Mario Grech. Nitolbu għalih f'din il-missjoni ġdida avdata lilu mill-Papa Franġisku. Grazzi tal-li kontu magħna, inselmilkom.